20 sena ilu fit-8 ta' Marzu tal-2003 il-poplu Malti u Għawċi ivvota favur is-sħubija ta' pajjiżna fl-Unjoni Ewropea. Bidu ta' era politika ġdida għal pajjiż li permezz tagħha l-poplu Malti kiseb benefiċċji kbar fil-forma ta' fondi u inizjattivi mill-Unjoni Ewropea. Ir-riżultat ta' referendum kien rebħa mhux biss għal dawk favur is-sħubija ta' Malta fl-Unjoni Ewropea, iżda għal ġenerazzjonijiet futuri. Referendum li fih ivvutaw total ta' 91%, illi minnhom kważi 54% ivvutaw favur u aktar minn 46% ivvutaw kontra. Dan ir-riżultat ta' referendum kien issiġillat meta fit-12 ta' April tal-istess sena f'elezzjoni msejħa ftit jiem biss wara r-referendum aktar minn 51% tal-Maltin ivvutaw biex il-Partit Nazzjonalista jibqa' fil-gvern. L-elezzjoni saret 4 qabel ma l-Prim Ministru Edi Fenekadami mar Ateni biex jiffirma it-Trattat ta' Sħubija f'isem Malta, għalkemm is-sħubija uffiċjali saret sena wara fl-ewwel ta' Mejju tal-2004. Il-Partit Nazzjonalista minn dejjem kellu viżjoni li jara lil Malta tissieħeb fl-Unjoni Ewropea mal-aktar blok ekonomiku b'saħħtu. Tant l-eks Prim Ministru Edi Fenekadami fi frar tal-1979 kien ressaq mozzjoni fl-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista biex il-partit jaqbad it-triq lejn is-sħubija. Minkejja ċ-ċokon ta' pajjiżna f'dawn l-aħħar 20 sena ta' sħubija, Malta kontribwixxiet b'mod mill-aktar tajjeb u għamlet differenza fid-diversi livelli tal-istituzzjonijiet fih dan l-Unjoni Ewropea. Xhieta ta' dan hija li waħda mill-iktar kargi għollin fl-Unjoni Ewropea dik ta' President tokkupa l-MEP Nazzjonalista Roberta Mezzola. F'dawn is-snin Malta gawdiet minn numru kbir ta' fondi Ewropej grazzi għal ħidma sfiqa ta' gvernijiet nazzjonalisti immexxija mill-eks Prim Ministri Edi Fenekadami u Lorenz Gonzi, fondi li pajjiżna għadu jgawdi sallu.